Il-Papa Franġisku ammetta li għamel żbalji serji fil-konfront tal-poplu ċilen fil-rigward tal-iskandlu ta' abbuż sesswali u stieden lil vittmi ta' dan l-iskandlu biex imorru Ruma ħalli jitlobhom maħfra. Dan ammettiħ f'littra mibawta lil poplu ċilen wara r-rapport li rċieva minant l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna u mir-Reverendu Jordi Bertomeu Farnoz, uffiċjal tal-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi. Fl-ittra pubblikata l-erba l-Papa sejjaħ lill-isfijiet taċ-Ċili biex jiltaqgħu f'Ruma fil-ġimgħat li ġejjin ħalli f'summit jiddiskutu l-iskandlu li tebba r-reputazzjoni kemm tal-Papa kif ukoll tal-Knisja fiċ-Ċili. L-iskop ta' din il-laqgħa se tkun biex tissewwa l-ħsara li saret bl-iskandlu u terġa' tkun stabbilita l-ġustizzja. Fl-ittra l-Papa Franġisku qal li kien in-nuqqas ta' veritajiet u nuqqas ta' informazzjoni bilanċjata li waslitu biex iġġudika ħażin fil-każ tal-Isqof Juan Barros li proteġa lis-saċerdot Fernando Karadima li kien abbuża. Il-Papa Franġisku kien iddefenda lill-Isqof Barros fi żjara tiegħu fiċ-Ċili minkejja diversi akkużi mill-vittmi li akkużawh li kien jaf u injora l-abbuż.